8 artisti żgħażagħ ta' bejn 10 u 17-il sena se jibbenefikaw mill-Fond tat-Talent Żagħżugħ, programm ġdid li se jagħti appoġġ lill-parteċipazzjoni ta' artisti żgħażagħ barra minn Malta fi pjattaformi internazzjonali bħal festivals, kompetizzjonijiet u spettakli. Iż-żeffin tal-Balè Benjamin Spiteri, wieħed mill-benefiċjarji, qal li l-fond se jgħinu biex flimkien ma' żeffina oħra jieħu sehem fis-semifinali tal-YAGP li ser issir f'Pariġi f'Novembru bil-possibilità li jieħu borża ta' studju. I'll be dancing abroad in Paris. It's a competition called YAGP or Youth American Grand Prix and the money will be going towards that. Bis-saħħa ta' dan il-fond, il-pjanist Malti Daniel Zegborg se jieħu sehem fil-Golden Classical Music Awards fi New York. Jena meta rċivejt meta applikajt għettu jistadi speċi global u ġejt it-tieni post u fraħtu, u kont eċitat u bqajt kantat u dan il-fond ħajna ħafna l-expenses huma naqra kbar. Waqt it-tnedija tal-fond, iċ-ċermen eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall qal li l-fond b'allokazzjoni ta' 18,000 euro huwa b'konformità mal-miri strateġiċi tal-Kunsill. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li permezz tal-fond il-Gvern qed jassigura li fi żmien meta t-talent ikun għadu qed jiżviluppa, l-artisti kollha emerġenti jista' jkollhom l-istess opportunitajiet f'dan iż-żmien kruċjali ta' ħajjithom. L-idea hija li s-sena dieħla nkomplu nkabbru u jkun hemm iktar żgħażagħ illi jipparteċipaw u jieħdu sem f'din l-esperjenza unika illi aħna bħala Kunsill Malti għall-Arti qegħdin nagħmlu biex ngħinu lill-ġenituri u lill-persuni kollha li jieħdu ħsieb dawn it-tfal b'talent sabiħ. Il-programm sar bil-kollaborazzjoni ta' bosta entitajiet fosthom l-Aġenzija Żgħażagħ, Spazju Kreattiv u Żfin Malta.